Meta l-Partit Nazzjonalista ppreżenta l-programm elettorali tiegħu fl-elezzjoni ġenerali ta' 5 snin ilu, kien wieħed li bosta problemi fis-settur tas-saħħa kienu se jiġu solvuti, fosthom il-waiting list, in-nuqqas ta' sodod u l-problema tal-pilloli out of stock. 5 snin wara iżda l-fatti juru li l-wedit li saru mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi f'dawn l-oqsma baqgħu ma twettqux. Fil-każ tal-waiting list, 5 snin ilu l-Prim Ministru Lorenz Gonzi kien wieħed illi gvern immexxi minnu se jeqret il-waiting lists. U qegħdin ngħidu li se nattakkaw il-problema tal-istennija u naħdmu biex il-waiting lists jispiċċaw. Waqt li fl-1998 kien hemm 4,000 pazjent jistennew għall-operazzjoni, sal-2012 dawn żdiedu b'19,000 biex sal-aħħar tas-sena li għaddiet, in-numru ta' pazjenti jistennew għall-operazzjoni kienu ta' kważi 24,000. 7,000 kienu qed jistennew biex jagħmlu operazzjoni tal-katarretti jew tal-bdil tal-irkoppa. In-nuqqas ta' sodod fis-swali fl-Isptar Mater Dei wassal biex numru sostanzjali ta' pazjenti spiċċaw jistennew fuq streċer fl-emerġenza għal sigħat twal. Bejn Jannar tal-2010 u Awwissu tal-2012, in-numru ta' pazjenti jistennew fuq streċer fl-emerġenza leħħaq kważi il-11,000. Ma' dawn l-inkonvenjenzi kien hemm ukoll dik tal-pilloli out of stock. Minkejja li bdiet topera l-iskema tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek, ħafna pazjenti baqgħu jsibu out of stock il-pilloli li huma intitolati għalihom bl-aħlas. B'kollox, bejn Jannar tal-2009 u Settembru tal-2012 kien hemm madwar 400 pillola out of stock. Madankollu, il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar f'Mejju li għadda qal li ilu ħafna ma jisma' bil-pilloli out of stock. Tal-pilloli out of stock, sa fejna fina, inna ma nitkellmu fuqha ħafna u ħafna żmien.